Il-Partit Nazzjonalista prova jwaqqaf il-kandidatura ta' segretarju parlamentari Ian Borch. Dan irriżulta minn dettalji li nataw f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mis-segretarju parlamentari Ian Borch u mid-deputat Michael Falzone. Konferenza li fiha Ian Borch spjega kif kwarta qabel għalqu l-oġġezzjonijiet tal-kandidaturi fl-elezzjoni ġenerali nhar it-tnejn li għadda, il-Partit Nazzjonalista oppona għan-nominatura tiegħu għax ma marx biha u personali. Derna qoddim il-Kummissjoni Elettorali il-bieraħ sabiex nispjega kif jiena kont qed nagħmel biss użu mill-fakultà li tik il-liġi u użajt il-fakultà ta' prokura għaliex f'dik il-ġimgħa partikolari kelli raġunijiet mediċi tiegħi, kulħadd jaf illi kważi sena ilu għaddejt minn diffikultajiet u kelli raġunijiet għaliex matul dik il-ġimgħa innaqqas kemm jista' jkun mill-iskariġġ u għaldaqstant għamilt użu minn dik il-fakultà. Borch nota li għalkemm kellha kull dritt toġġezzjona, l-Oppożizzjoni għamlet dan wara li diġà kien spjegat lir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista għaliex sar dak li sar. Kummissjoni Elettorali ma aċċettatx l-oġġezzjoni, jiġifieri Ian Borch se jikkontesta f'isem il-Partit Laburista. Id-deputat Michael Falzone nota li f'26 sena esperjenza fil-politika ġieli iltaqa' oġġezzjonijiet. Iżda din kienet motivata minn attakk personali kundannabbli. Il-liġi tagħmel il-lok li jsiru oġġezzjoni għal nominazzjonijiet. Ma żgur li mhux l-ispirtu tal-liġi illi tipprova tagħmel dirty tricks, tinqeda bil-kelma tal-liġi biex twassal għal politika ta' livell baxx. Għaldaqstant it-tnejn appellaw biex fil-politika l-ewwel qabel kollox tinżamm l-umanità.